jikkomplew umu aktar mistoqsijiet dwar id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi u l-konnessjoni li seta kellu man-negozjant Jorgen Fenech. Fl-aħħar minn sensiela ta' mistoqsijiet kien imiss lil Vincent Borch magħruf aħjar bħala ċensur iswed, kanvażer joqtol għall-kap nazzjonalista Adrian Delija. ċensur iswed li dejjem jidher mal-bi prinċipali tal-Maduma u jeskorta anki lil Delija staqsa jekk Jason Azzopardi aċċuża Porto Mazo li huwa ta' Jorgen Fenech biex jiltaqa' ma' mara tax-xogħol. Biex infakrek għala il-messaġġ tiegħu ċensur iswed li fost oħrajn saqsa wkoll dwar is-sitwazzjoni finanzjarja wera fil-Partit Nazzjonalista u l-aluf ta' euro li tħallsu Claudette Buttigieg u Karl Guder mill-midja tal-partit. B'rabta mal-mistoqsija ta' ċensur iswed dwar il-laqgħa ta' Azzopardi ma' prostituta, Jason Azzopardi fetaħ kawża tal-ibel. Azzopardi qal li ċensur iswed kiteb bl-approvazzjoni ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Fisser li Vincent Borch bħala fornitur ta' ċertu servizzi lill-kap nazzjonalista Adrian Delija. Minn duħareċ ritratt ta' Jason Azzopardi ma' Jorgen Fenech bit-tazza fidu bit-bissima wara s-suppost ħalfa ta' Azzopardi stess li huwa qatt maltaqa' ma' Fenech, Jason Azzopardi ma ħalifx iżjed. Saħansitra mblokka lill-lom is-suspettat mandant fil-qtil ta' Defni Caruana Galizja biex ma tikxiflux aktar borom. Patricia Fenech saħansitra qaltlu li miskin minn jemmen lil Jason Azzopardi.